Nilqakom għal programm ieħor f'dina s-sensiela li bdejna l-ġimgħa l-oħra wasalna fit-tieni programm tas-sensiela li qed insejħu mingħajr il-qdusija ħadd ma jara lil Mulej. U rajna fl-ewwel programm x'jiġifieri qdusija, jiġifieri li tkun maqtuħ, li tkun isseparat għal Alla. Jiġifieri li tgħix ħajja separata, li tgħix ħajja maqtuha minn kif tgħix id-dinja. U bdejna naraw ukoll fl-ewwel programm x'inhuma l-affarijiet illi irridu nagħmlu biex inkunu qaddisin. Rajna pereżempju li huwa kmandament. U ħankomplu nitkellmu fuq illum. Huwa kmandament Alla qed jgħidilna kunu qaddisin għax x'inqaddis. Allura għal-moment li l-Mulej qed jgħidilna kunu qaddisin, qed jordnana, qed jikmandanna kif għandna nkunu. U rajna anke minn litri ta' pereżempju l-Apostlu Pietru fil-Testament il-Ġdid, fil-litri apostoliċi, rajna x'jiġifieri x'irridu nagħmlu biex inkunu maqtugħin, biex inkunu isseparati għal Alla. U naraw li l-Apostlu Pietru semmejna għalilna irridu nkunu obbedjenti. U għedna rridu nkunu obbedjenti lejn xiex. Sinjal li hemm xi ħaġa li rridu nobdu u żgur li hemm xi ħaġa li rridu nobdu. Biex inti tkun maqtuħ, biex inti tkun isseparat għal Alla, biex inti tkun tista' tissejjaħ qaddis għal Mulej, inti tittobdi l-liġi tiegħu. Dik illi bil-lingwa Ebrajka tissejjaħ it-Tora. Bil-Malti il-kelma Tora tiġi il-kelma istruzzjonijiet għalkemm għaw ħafna li jħobbu jżaw il-kelma liġi biex jibbeżaw in-nies biha biex speċi titoqgħod taħt il-liġi issa. Iva, Alla għandu liġi u titoqgħod taħta. Jekk inti trid li Alla iqadsek, li Alla jisseparak. U semmejna edna illi kemm l-Apostlu Pawlu, kemm l-Apostlu Pietru kwotaw mill-profeta Iżajija, kwotaw anke mill-ktieb tal-Deuteronomju u mill-ktieb tal-Liġi ta' Mose, u naraw illi jiġifieri anke l-Apostli. Ħafna jgħidu x'qegħdin fit-Testament il-Ġdid issa u m'għadniex taħt it-Testament l-Antik, naraw illi l-Apostli li kienu qed jiktbu fit-Testament hekk imsejjaħ il-Ġdid kienu qed jikkwotaw it-Testament il-qadim. Għaliex għax bħalma dejjem ngħidilkom jiena m'hemm xejn kontrarju, m'hemm xejn differenti, m'hemm xejn li ġellet it-Testament l-Antik mat-Testament il-Ġdid jew it-Testament il-Ġdid kontra t-Testament l-Antik. Hija kelma waħda t'Alla mill-bidu sal-aħħar il-kotba kollha tal-Bibja għandhom l-istess messaġġ u l-messaġġ dejjem kien kunu qaddisin. Indmu, ifqu għamlu dnub, erġgħu lura biex tobdu l-Alla. U konna qed naraw fil-fatt fl-ewwel programm ħallejnikom bil-skrittura ta' Iżajja fejn Iżajja kapitlu 55 vers 7 għalilna. Ħalli triqtu il-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajjerġa' lura għand il-Mulej u jħenna lieh. Illa li kollha dnibna. Imma l-fatt li kollha dnibna ma jfissirx li ma nistgħux nibdlu ħajjitna. Anzi dak u l-iskop meta aħna nsejħu l-Alla u ngħidulu missier għandna bżonnok u jabatilna permezz ta' Jaxua jibatilna l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu xogħlu huwa li imexxina fil-verità bħalma ħanaraw f'dan it-tagħlim u f'dan l-istudju. Imma qed naraw l-Iżajja li qed isma' kollha dnibna, kollha għażilna li nimxu fi traqatna mhux fi traqat il-Mulej. U nafu li traqat il-Mulej huma differenti. Imma qed jgħidilna wkoll Iżajja isma' hemm bżonn tbidlu ħsibijietkom. U din hija xi ħaġa li anke Pawlu rreferi għaliha meta qal ilbsu il-moħħ tal-Messija. Meta inti qed tilbes il-moħħ tal-Messija bil-fors trid tibdel femtek. Ma tistax inti tiġi wiċċ ma' Alla u taqpa' taħseb dak li taħseb inti. Issa tibda taħseb dak li qed jgħid Alla. Fuq dak taħseb, fuq dak taġixxi. Ħafna jikkwotaw l-Iskrittura fejn tgħid il-Mulej jgħid ejja nirraġunaw. U ħafna jmorru jirraġunaw. U jirraġunaw kif jaħsbu huma jridu jirraġunaw. Meta tiġi biex tirraġuna mal-Mulej, inti m'għandek l-ebda kelma.
il-kelmija tal-mulej. U dak li għajlek u tittamel, mux taħseb int, mux għallek il-pastor tijak, mux għallek l-arċiplit jew il-kappillan, mux għallek il-raj spirituali tijak, imma xqed jgħid Alla. Dak biss jott. U allura ħallejna spiċċajna nagħmlu il-mistoqsija, allura x'irrid nagħmel jiena biex inkun qaddis, x'irrid nagħmel biex jiena nkun isseparat, x'irrid nagħmel biex inkun maqtuħ għal Alla. U hawnhekk fejn ħaniġu issa għal skrittura sabiħa ħafna importanti wkoll, ejja ħanaqrawha flimkien bħalma dejjem ngħidulkom. Lestu il-Bibja fidejkom, jew nkella żommu pitazz u xi penna fidejkom biex tiktbu l-iskrittura ħalli tkun tistgħu tfittxuhom wara u taħsbu fuqhom timmeditaw taraw il-kalma eżattament x'qed tgħid. Ejja ħalli mmorru fit-tieni ktieb tal-Kronaki, il-tieni ktieb tal-Kronaki, kapitlu 7 vers 14. Hawnhekk il-Mulej qed jgħidilna x'għandna nagħmlu biex inkunu qaddisin, biex inkunu maħturin, biex inkunu isseparati. Ejja ħanraw xjajt, it-tieni ktieb tal-Kronaki, it-tieni scroll tal-Kronaki, kapitlu 7 vers 14. U l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi, jumilja ruħu u jitlob u jfittex lil wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina jien nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubietom u nfejqilhom qarthom. Mela, il-meqt ikellem Allaw lill-poplu tiegħu. Għaliex qed jgħid il-poplu tiegħi irid jiddur lura minn triq il-ħażina tiegħu. Għax il-poplu tagħna qiegħed fit-triq il-ħażina. Dejjem aħna nirreferu l-istudji li għandna fuq il-website tagħna messenicmulta.org ħalli tkunu tafu kif Iżrael ġie mferrex mad-dinja, allura ġie imġiegħal jgħix fl-eżilju imkaxkar mill-pagani, imkaxkar mal-pagani. U qed naraw illum il-knejjes kemm dika Kattolika, Rumana Kattolika kif dik ukoll Protestanta, iġġarrew mal-pagani u d-dinja kollha segwu l-festi tagħhom daw il-knejjes, imma ma jsegwux il-festi tal-Mulej. Għaliex għax daw il-knejjes huma parti mid-dinja u mhumiex maqtuwin ma mhux isseparati biex ikunu tal-Mulej. Imma l-Mulej qed jgħid isma' jekk intom idduru minn triqatkom, jekk intom tifqu tagħmlu l-ħażen tagħkom, jiena nisma' talbkom. Ara xejn tara, u l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi, ġifieri. Jiġifieri daw ħafna li jgħidu isma' aħna Kristjani, daw jissejħu Kristjani qed jissejħu f'isem Alla. Imma mhumiex qed jimxu kif suppost jimxu, allura x'qed jagħmlu? Issa qed jiksru l-kmandament. Qed jiksru t-tielet kmandament fejn tisma' semmix l-isem tal-Alla fil-batal. Jiġifieri toħx tgħid jien Kristjan, imma mbagħad tmur taġixxi bil-maqlub ta' dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla, toħx tgħid jiena Kristjan u mbagħad toqgħod tgħid illi m'għadniex taħt il-liġi, toħx tgħid illi jiena Kristjan imma Kristu għal liġi, meta Kristu f'ismu l-istess kliem tiegħu, l-kliem tiegħu fil-Vanġelu huwa ara ma taħsbux li jiena ġejt biex inwaqqa l-liġi u l-profeti. Jiena ma ġejtx biex inwaqqa l-liġi u l-profeti. Dak kliem Kristu. L-istess nis li qed jalmu Kristu x'qal jgħidu l-Kristu għal liġi u l-profeti. Imma qed taraw kif ma jagħmilx sens, qed taraw kif daw il-ħafna nies li jissejħu kredenti, Kristjani, Kattoliċi, sejħlhom li trid, qed jużaw l-isem tal-Alla fil-batal għax qed jgħidu li huma mod, mentri fir-realtà huma xi ħaġa oħra. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejħ ismi jumilja ruħu u jitlob lil wiċċi u jerġa' lura mit-triq il-ħażina, x'inhi triq il-ħażina? It-triq il-ħażina hija li inti m'intix qed tgħix timxi mal-istruzzjonijiet tal-Mulej. U meta qed insemmu l-istruzzjonijiet tal-Mulej, anke jekk insemmu l-10 kmandamenti qed ngħidu ħafna, il għaliex għax kemm il-Knisja Kattolika illi għamlet żball kbir meta bidlet ir-raba' kmandament mis-Sibt tal-Ħadd kif ukoll waħda minn ulieda l-Knisja Protestanta Evanġelika illi tajt ir-raba' kmandament illum m'għadux jgħod m'għadniex taħtu, daw qed jimxu f'triq il-ħażina. U l-Mulej qed jgħidulhom isma' jekk intom tifqu taħsbu u tiddeċiedu li tridu terġgħu tiġu lura u tibdew tosservaw l-istruzzjonijiet tiegħi, nibdew mill-ewwel 10 kollha mhux 9, jiena lest naħfrilkom u lest nilqakom lura u nibda nfejqilkom qartkom. Il-problema ta' dak kollu li qed jiġri fid-dinja llum mhux biss f'pajjiżna ma fid-dinja mhijiex problema biss tal-politikanti għax ma jafux lil Alla, hija wkoll parti
Il-iżball huwa wkoll parti mill-Knisja illi għandna ma saqajna illi jalmu tal-infanz. Il-fatt li qed jalmu tal-infanz l-għad ma tistax tfiha għax kieku jalmu l-verità forsi xi ħadd jismagħhom u jqum mir-raqda li qed fiha u forsi jibda jirranġa pajjiż l-emmolaw fid-dinja. Imma sakemm il-poplu ħanaqbgħu intuh il-loppju tal-kelma tagħna li aħna rriduh jisma' il-għad tagħna ma tistax tkun infejqa. Imma Alla qed jgħidilna isma' jekk tidu tkunu separati, jekk tidu tkunu maqtuajn, jekk intom tidu tkunu verament il-poplu tiegħi, ifqu. Erġaw lura mit-triq ħażina li qbadtu. U jiena lest nħaffrilkom u lest nfejqilkom ardkom. Xirdu nagħmlu allura biex inkunu separati, biex inkunu maqtuwa l-mulej, xirdu nkunu biex aħna nkunu qaddisin, irridu nerġaw lura għal l-ubbidjenza tal-kelma talla. Irridu nerġu nibdew nobdu dak li l-kelma talla tgħid li għandna nobdu. U l-istruzzjonijiet talla nerġa' ngħid insibuhom fl-ewwel 5 kotba ta' Mose, Alla uża l-Mose biex iwaslilna l-istruzzjonijiet tiegħu, u mbagħad għandna l-profeti li dejjem irreferew lill-poplu għall-istruzzjonijiet tagħha dejjem qalulhom ifqu għamlu dnub duru u erġgħu bdew it-Tora l-istruzzjonijiet l-istess messaġġ li wassal Jaxua, l-istess messaġġ li wassal l-Apostlu Pawlu, l-istess messaġġ li wassal l-Apostlu Pietru mimli bl-Ispiritu Santu f'Pentekoste l-ewwel darba. Daw dejjem irrepetew l-istess messaġġ tal-profeti. Indmu, duru mit-triq il-ħażina għax is-saltna talla waslet qiegħda fil-qrib. Ara ma jta' jiġi Alla biex jiġborna alla milli meta jiġi issa Jaxua, ara ma jsibniex nies bla fidi għax il-kelma tgħid meta jiġi Jaxua se jsib fidi fid-dinja. Fidi ma jfissirx tgħid li Kristjan, fidi jfisser illi tafda fil-kelma talla u għax tafda fil-kelma talla tagħmel il-kelma ta' Alla. Din hija l-ubbidjenza. Din hija l-issir qaddis, din hija l-issir is-separat li tkun maqtuħ għal Alla. Perfetti qatt ma ħansiru għaliex perfetti nsiru biss fi Kristu meta nkunu qegħdin miegħu. Imma ma jfissirx li ma nistgħux ngħixu ħajja ġusta, ħajja a life of righteousness. Ma jfissirx ma nistgħux inkunu ġusti. Xbajt ngħidilkom, Noè kien ġust, Abraham kien ġust, Marija kienet ġusta, Zakkarija u l-mara tiegħu kienu ġusti. Kollha kienu nies ġusti daw, tgħid il-kelma. Allura inti ma tistax tkun ġust. Ejja ħankomplu. Mela qed naraw li biex inkunu separati, biex inkunu maqtuwa l-mulej, biex inkunu verament qaddisin, irridu nkunu obbedjenti lejn il-kelma talla. Nerġa' ngħid li ngħidu li Kristu waqqa l-liġi huwa tal-imqarrieq ħbib tiegħi. Diġà kwotajtilkomx għal Kristu allura ma taħsbux li ġejt biex iwaqqa l-liġi l-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqa l-liġi l-profeti, ġejt biex iwettaqhom. Darbtej jgħidha jirrepetiha għalfejn għax kien jaf li se jkun hawn min jiġi kontri u ħejt isma' Kristu waqqa l-liġi. Il-problemi li ħafna nies erċieren mijiet eluf miljuni ta' nies jemnu daw il-predikatura qarrieqa il għaliex kif qal Kristu stess, ma tafux xemm miktub fl-Iskrittura, x'kun tafu xemm miktub fl-Iskrittura, ma temnux dal-qerq li ħreġ mill-knejjes, imma temnu dak li hemm fil-kelma talla. Araw xi jgħid Isaija. Isaija 55 vers 9. Għax daqs kemm huma ola ismawit mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Qed taraw għalfiex qed ngħidu dan għall-vers ifakkarni f'taħdita li darba kelli ma' ħabib tiegħi fuq il-post tax-xogħol u qalli imma l-Alla x'differenza tagħmel jekk iżżomm xi sibt id bis-serjetà. X'differenza tagħlla tagħmel lil Alla jekk iżżomm xi sibt qaddis bis-serjetà qed tistaqsili di. U żgur li tagħmillu differenza ma tistax tifhem inti għax il-femiet tagħna mhumiex il-femiet tiegħu. U forsa ma nistgħux naslu b'dana il-moħbaq ta' piżella li għandna biex nifhmu l-Alla, forsi veru ma nistgħux naslu biex nifhmu l-Alla kompletament. Imma la tagħna l-istruzzjonijiet tiegħu, fl-istruzzjonijiet tiegħu hemm il-karattru tal-Alla. U nistgħu narfu l-karattru tal-Alla mill-istruzzjonijiet tiegħu. Imma meta inti
twaqqa l-liġi talla ma tinti tajt li m'għadniex taħt il-liġi talla ma tixtot, ma tinti tajt li Kristu waqqa l-liġi, allura inti qatt ma tista' tifhem min hu Alla bħalma tilkom fil-programm li għadda. Meta tissepara lil Jaxua mit-Tora, inti la ħatifhem il-Jaxua u waqqas ħatifhem it-Tora. Għaliex? Għax Jaxua huwa it-Tora magħmul bniedem. It-Tora ħadet il-libsa ta' Jaxua, f'Jaxua. U ġiet tammar fosna. Min ġie ammar fosna? Il-kelma talla. Allora l-kelma talla ġie ammar fosna biex mbagħad jgħidilna isma' di ma tixtot ta'. Mela l-ewwel għamel pritka naf li ħansemmija x'imkien ieħor żgur li ta'. Mela l-ewwel għamel pritka daqsiex fil-Vanġelu ta' Mattew jirreferi dejjem għal-liġi. Ara ismi tagħmlu l-liġi għax dawn huma mberkin li għamlu l-liġi għallhom Jaxua 4 ijiem wara miet biex iwaqqa l-liġi. Mela x'kien l-iskop li għamel dik il-pritka u għal in-nies ma' imxu mal-liġi għax imberkin dawk in-nies li imxu mal-liġi. Imma qed taraw it-taħwit, qed taraw id-disgwit, qed taraw il-qerq li ħiereġ minn dal ħafna knejjes moderni. Il-ma qed iwaslunhom kien qed itelfu l-erwieħ mill-glorja tal-ħajja ta' dejjem. Dak li qed jiġri, ejja ħankomplu. X'qed naraw? Qed naraw il-Alla qed jgħid isma' il-femit tiegħi mhumiex il-femit tagħkom u żgur ħadmu bħal l-ħbib tiegħi. Diġà qednilkom fil-programm li ħollu wieħed Alla huwa uniku. M'hemmx bħalu. Araw x'qegħdin ma f'Levitiku kapitlu 11 vers 45. Kapitlu 11 vers 45. Għax jien il-mulej li tellajtkom mill-art tal-Eġittu biex inkun Alla tagħkom u intom tkunu qaddisin għax jien qaddis. Imma qed taraw. Qed jgħid tal-isma' jiena qaddis, jiena maqtuħ, jiena separat, jiena ħriġtkom mill-Eġittu biex intom tkunu bħali, tkunu qaddisin is-separati. Ma kienux jafu kif ikunu separati u qaddisin għaliex. Għax daw kienu ilhom 400 sena eżiljati. Kienu ilhom ormai issa kważi bejħet uħor mit-sena fl-eżilju, daw ma kienux jafu aħjar minn dik il-ħajja, daw jiġġieldu flimkien kienu jargumentaw fuq kollox, ħadd ma jista' jieħu nifs ħdej li ieħor x'jaqlaqlu l-arja u jmur jgżaq il-mose. Allura Alla qallhom isma'kom dan l-istruzzjonijiet biex intom tkunu qaddisa bħali. Għalhekk ħriġtkom mill-Eġittu. X'inhu s-sinifikat tal-Eġittu fil-kelma tal-Alla ħbib tiegħi? Meta aħna nsemmu l-Eġittu fil-kelma tal-Alla dejjem nirreferu għad-dnub. L-Eġittu huwa id-dnub. Alla ħariġna minn ġo l-Eġittu, Alla ħariġna minn fejn hemm id-dnub, imma inti id-dnub ħriġtu minn ġo fik. Għax jekk għadek tixtieq tinsewx x'kien għamel il-poplu tal-Alla fid-deżert. X'qalulu l-Mose malli bdew igorglu. Aħjar li għadna fl-Eġittu, aħjar li mitna hemm kellna l-bettieħ, kellna l-laħam. U ħafna minnkom hekk għadkom tissejħu Kristjani, tidu toġbu lill-Alla. Imma u le ta' rrid neqpa' niċċelebra l-miliet, irrid neqpa' niċċelebra l-ewwel tas-sena, isma' ħej ma tarax San Valentinu u l-mara toqgħod gergel jekk ma niċċelebrawx u l-Easter imbagħad figolli x'ħan nagħmlu meta ħankol figolli jekk ma niċċelebrax l-Easter jiena. Alla qed jgħidilna jien ħarriġtkom minn hemm biex tkunu qaddisin, tqimunix bħalma tqim id-dinja. Għamilna tal-im sħiħ fuq dan, morru sumaw, ħajja ta' tifħir u qima, sabiħ interessanti kif għandna nagħtu qima lil-mulej, mhux bdal festi pagani, mhux bdal ħafna ċerimoni. Nibża quddiem Alla meta niftakar illi waqt service fil-Knisja Evanġelika fejn kont nattendi ġejt imġiel nitla fuq il-palk nisfen mal-mara fil-festa pagana ta' San Valentinu. Fejn u l-ġieħu l-glorja li konna qed nagħtu lill-Alla. Imma naf illi Alla ħafilli ta' dak l-iżball għax dak l-iżball għamiltu fl-injoranza tiegħi. Illum naf. Iva, u ngħid illi kien żball, kien dnub min-naħa tiegħi. U grazzi mulej li ħafiruli. Għax il-mulej ma tqimux b'dak it-teatrini fuq il-pulpti. Il-mulej tqimu billi timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu. U m'hemm kif l-istruzzjonijiet tiegħu biex fl-14 ta' frar fil-jum ta' San Valentinu noqogħdu nisfnu. Hemm festi tal-mulej fejn niċċelebraw mela m'hemmx, imma l-Knisja dak ma jgħaddux għaliha. Għall-Knisja dak m'għadhomx jgħoddu l-festi tal-mulej, daw il-festi li għamlet il-Knisja Kattolika u l-Knisja Evanġelika tiġri warajha. Tagħmilhom xorta, dawk għadhom jgħoddu l-Knisja.
kunu separati, inqataw u ħorġu minna jedinna l-mulej. Araw x'qal, qed naqraw il-ktib ta' Levitiku kapitlu 11 vers 45. Għax jien il-mulej li tellajtkom mill-lar tal-Eġittu, jiena li ħriġtkom mid-dnub. Tajjeb, biex inkun Alla tagħkom, ela li xaxek inta jekk tgħix fid-dnub, Alla tal-Bibja mhux Alla tiegħek, Alla tiegħek huwa x-xetan. Jew nkella dak id-dnub li inti jgħidlek ma tistax titlaq, dak Alla tiegħek. Għax jien il-mulej li tellajtkom mill-lar tal-Eġittu biex inkun Alla tagħkom u intom tkunu qaddisin għax jien qaddis. ħadd mu bħalu ħbib tiegħi. ħadd. U ħadd mu separat bħalma hu Alla. U qatt ma nistgħu nkunu għalissa żgur, illa li Alla ma jafx x'inhu dnub. Aħna naqgħu u nqumu, ma jfissirx illi ma nimxix il-mixja, ma jfissirx li ma nimxix ma l-istruzzjonijiet. Għaliex, x'inhi l-aħbar it-tajba li qed jgħidilna dan il-vers, qed jgħidilna kunu qaddisin għax jien qaddis. Alla jaf id-djufijiet tagħna x'inhuma, imma qed jgħidilna kunu qaddisin. Tistgħu tkunu qaddisin, l-Alla qed jgħidilna kunu qaddisin, kunu separati, kunu maqtuha mid-dinja. Allora nistgħu nkunu maqtugħin mid-dinja, nistgħu nkunu separati, nistgħu nkunu qaddisin. Avolja u min jgħid li ma tistax timxi mal-kelma ta' Alla? Ma tistax iżżomm il-liġi kollha? Allura Alla kiddib qed jgħidilna stess kunu qaddisin. Mela Alla ħajqgħod jilgħab bil-feelings tagħna, bl-emozzjonijiet tagħna, kunu qaddisin, ma tistax kunu qaddisin ta' u jqgħod jitħabbina minn hemm fuq. Dak mhux l-Alla li nemmen fih jien. L-Alla li nemmen fih jien huwa qaddis u għalenna biex nkunu qaddisin, mela nemmen li nista' nkun qaddis. Nista' nkun separat, nista' nkun maqtuħ mid-dinja, maqtuħ għal Alla. U xi tfisser li tkun separat bib tiegħi? Għax hawn min jgħid asna bliema pritka jista' joħroġ biex jagħmel impossibbli ma tistax tkun maqtuħ, ma tistax tkun separat. Ma tistax tkun qaddis. Affarijiet żgħar, biex tkun isseparat inti ma trix tmur wara d-dinja. Mur wara dak li qed jgħid Alla. Hawnhekk nerġa' nsemmi l-festi. Ma niddejaqx insemmihom il-festi, tmurx wara l-festi tad-dinja, mur wara l-festi tal-Alla. Jekk inti tkun isseparat, hemm 7 festi li aħna ta' Missjanik Malta niċċelebrawhom. U nistedinkom, avolja għadu żmien imma qed naħsbu minn issa ormai 4-5 xhur qabel aħna niċċelebraw il-festa tal-Għid il-kbir kif kien jiċċelebra verament Jaxua. Għal dawk li jixtiequ ikunu jieħdu sehem magħna u jiġu għal din l-ikla, ikkuntattjawna. Ikkuntattjawna għandkom il-website fejn tidbulna hemm ukoll anke n-number tal-mobile jitla fejn tistgħu tikkuntattjawna jekk intom tridu tkunu parti minn din il-festa li hija l-ewwel festa tas-sena. L-ewwel festa tas-sena hija l-festa tal-Għid il-kbir li aħna niċċelebraw. U ma tiċċelebrax il-festi tad-dinja, hemmhekk inti tkun qed tissepara ruħek minn mad-dinja. X'iktar xi trid tagħmel biex tkun isseparat? Ma taġixxix bħad-dinja. In-nies ta' Alla jaġixxu differenti. Semmejtilkom anke fil-programm ieħor, in-nies ta' Alla ma toqgħodx tismagħhom jargumentaw fuq liema tim tal-futbol huwa l-aqwa u liema tim tal-futbol huwa l-aħjar meta aħna nafu bil-qer u l-affarijiet ħżiena li jsir mhux dal-isports biss, fl-isports kollu tista' tgħid. Mhux qed ngħid li l-isports huwa ħażin ta' għax naf li ħajkun hawn min jipprova jqarraq u juża dan diskors u jdawru kif iridu, jiena mhux qed ngħid li l-isports ħażin, imma qed ngħid tmurx, tinġarx, taġixxix bħalma taġixxi d-dinja. Aġixxi kif suppost taġixxi għall-mulej. Għamel dak li rajt il Jaxua dejjem jagħmel. Kif tkun isseparat mid-dinja? Ma titkellimx bħalma jitkellmu n-nies tad-dinja. Qaru każa. Tidħol ġo knejjes, tidħol ġo postijiet fejn jiltaqgħu n-nies biex jistudjaw il-kelma u s-suġġetti li tisma' n-nies jitkellmu. Tal-biża' beżżaw tgħid imma daw vera Kristjani jew qed jużaw l-isem tal-Alla fil-batal. X'tagħmel aktar biex tkun isseparat? Ma tilbis bħalma jilbsu n-nies tad-dinja, tilbes diċenti kif suppost. Ma tmurx libes provokattiv.
bl-iskop li tkun provokattiv, jew inkella tilbes dak li qed tilbes għax int vanitus jew vanituża. Ilbes kif għandek tilbes taġixxix bħad-dinja ħbib tiegħi. Tilbis bħalma jilbsu d-dinja. X'irridu nagħmlu aktar biex inkunu separati? Ma nħobbux bħalma tħobb id-dinja. U kulħadd jaf kif tħobb id-dinja, d-dinja tħobbok sakemm tista' tużak, sakemm għandha bżonnok. Il-mument li m'għandix bżonnok, il-mument li m'għandix għalfejn tużak aktar issa twarbek. Alla mhux hekk, il-Kristjan mhux hekk. Il-Kristjan iħobb dejjem lil kulħadd. Tħobbux bħalma tħobb id-dinja. Ma nagħmlux dak li tagħmel id-dinja. Hemm ħafna affarijiet, hemm lista sħiħa, ma nistgħux noqogħdu nsemmu l-affarijiet li tagħmel id-dinja illi permezz tagħhom qed tinqata' minn mal-mulej, qed tiġi separata minn mal-mulej. Inti għandek tagħmel affarijiet illi jisseparawk għall-mulej, jaqtawk minn mad-dinja għall-mulej. B'hekk tkun qed issir qaddis pass wara pass. Punt ieħor li tista' tagħmel biex inti tibda tissepara lek innifsek, ma taħsibx bħalma taħseb id-dinja, bħalma jaħsbu n-nies tad-dinja. In-nies tad-dinja jaħsbu fil-qerq, in-nies tad-dinja jaħsbuhom fihom infushom. Jiena l-ewwel, it-tieni jien, it-tielet jien, ir-raba' jien u jekk forsi jeqpa' naqra tiegħi wkoll. Hekk taħseb id-dinja. Ejja ma naħsbux hekk. Ejja naħsbu wieħed fl-ieħor. U meta qed ngħid naħsbu wieħed fl-ieħor ma jfissirx biss karità ta' flus jew ta' ikel tajjeb sabiħ għall-karità. Imma aħna mhux qed ngħidu hekk, aħna qed ngħidu naħsbu f'xulxin, anki li waslu daw it-tip ta' messaġġi ta' kelma vera ħajja, il-verità. Għalhekk aħna l-motto tagħna ta' Messianic Malta huwa li waslu id-dawl tal-kelma ħajja f'dinja mudlama. Il-fatt li inti twassal il-verità ifisser li m'intix qed taħseb bħalma taħseb id-dinja għax id-dinja ma tix taf bil-verità. U mhux qed ngħid biss tad-dinja pagana, qed ninkludi anki daw il-ħafna li jgħidu isma' Kristu għal liġi. Jiddispjaċini, żbaljati, imqarqin, il-verità hi dik li hi laqal Kristu. U ma dik irridu nimxu. Ejja ħankomplu. Semmejna xi punti ta' x'għandna nagħmlu biex nibdew nisseparaw ruħna minn mad-dinja u nisseparaw lil nfusna għall-mulej. Dan ma nistgħux nagħmluh waħedna. Ma tistax tipprova tagħmlu waħdek. Qatt m'inti ser tasal li tagħmel dan waħdek. Żgur mhux forsi. Għandek bżonn l-għajnuna ta' l-Ispirtu Santu. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti illi nimxu mal-istruzzjonijiet tal-mulej, għax il-moment li aħna morru kontra l-istruzzjonijiet tal-mulej, l-Ispirtu Santu ma jistax jammar fina. Mela l-Ispirtu tal-Alla jista' jkun fejn hemm id-dnub. L-Ispirtu tal-Alla jiġi ġo fik biex iwaffqek tagħmel id-dnub. Waffqek tagħmel id-dnub, hemm ħafna affarijiet li aħna jew qas nafu li huma dnub, imma huma dnub għax qed niksru l-liġi tal-Alla. Jew nkella nafu ma ngħidu isma' le dak m'għadux jgħod illum. Ħa nitkellmu fuqhom dal-affarijiet ta' għax huma punti importanti ħafna. Kif qed ngħid, il-qdusija hija xi ħaġa li tiġi biss tista' tintlaħaq biss permezz tal-Ispirtu Santu. Mhijiex xi karatteristika tal-bniedem inti ma titwilidx qaddis. Il-qdusija hija virtu. Il-qdusija xi ħaġa li inti tittamel, inti tittażel u tajt isma' jien minnu mill-hemm irrid inkun obbedjenti lejn il-kelma tal-Alla. Minnu mill-hemm irrid nobdi l-istruzzjonijiet ta' Alla il-Missier. U hemmhekk tibda inti tissepara lilek innifsek ftit ftit. Pass wara pass, mhix xi ħaġa li ħadd tagħmilha f'ġurnata f'24 siegħa bħalma ħafna jagħmlu qed tittalba tas-salvazzjoni is-sinti qaddis. Le, bdejt il-proċess, bdejt il-mixja, hija twila u ħafna jaqgħu. Ħafna waqgħu fid-deżert f'40 sena sakemm waslu fl-art imwiegħda. Inti wkoll tista' taqa', tista' wkoll tibillek l-art u ma tidħolx fl-art imwiegħda. Hija mixja, mhix faċli. Imma l-Alla xejn mhu impossibbli. Xejn. U meta qed ngħid xejn mhu possibbli, qed nirreferi għal kollox. Xejn mhu possibbli. Anki li żomm is-sibt qaddis mhuwiex impossibbli. Falla. Nerġa' ngħid li nkunu qaddisin huwa kmandament. Ejja ħan nirriversjaw vers lura minn fejn konna. Levitiku kapitlu 11 vers 44.
jiena il-mulej Alla tagħkom. Għalhekk għandkom titqazzu, tisimgħu kmandament x'qed jgħidilna l-mulej. Għalhekk għandkom titqazzu, dak huwa kmandament mingħand Alla, ordni, istruzzjoni, sejħilha li trid. Imma Alla qed jordnalna biex inkunu qaddisin. Jien il-mulej Alla tagħkom, għalhekk għandkom titqazzu u tkunu qaddisin għax jien qaddis. U ma għandkomx titniġsu bebda ħanex li jitkaxkar fl-art. Qed naraw li dan huwa kmandament. U jekk m'iniex sejjer żball, diġà dil ħaġa ara rrepetija 3 darbiet fi 3 tifrus differenti. Ma taħsbux li Alla qed jagħmel enfasi li nkunu qaddisin meta qed jirrepeti xi ħaġa. X'qed jgħid vers 45 ta' l-istess kapitlu, għadna kif rajnieh l-istess kapitlu 11, vers 45. Għaxin il-mulej li tellajtkom mill-art tal-Eġittu biex jinkun Alla tagħkom intom tkunu qaddisin għaxin qaddis. X'qiegħed jgħid Alla? Qed jgħid isma' jekk intom ser timxu miegħi, tiddu timxu fi traqati. Biex tkunu qaddisin, tiddu timxu fuq l-istruzzjonijiet li jiena qiegħed intikom. Mhux l-istruzzjonijiet li tisma' minn fuq il-pulpti, mhux l-istruzzjonijiet li tisma' fil-knejjes ta' nar ta' ħadd. Fuq l-istruzzjonijiet ta' Alla rridu nimxu fi traqatu biex inkunu nistgħu nkunu qaddisin. U hawnhekk issa ħanaqbdu naqa' suġġett jaħraq. Naf suġġett partikolari, ħafna ħajtkelħu, ħafna ħejġu kontrija, smajt ħafna nies jargumentaw argumenti litteralment banali meta niġu biex nitkellmu fuq is-suġġett li jmiss, li kultant tiddejjaq targumenta man-nies għax tinduna kemm għandhom moħħhom magħluq kemm ma jridux jifhmu, kemm ma jridux u din hija problema ħbib tiegħi. Din hija problema meta inti qed tipprova twassal messaġġ. Jafu li qed tgħid il-verità, imma ma jaċċettawhiex dik hija issa supervja spiritwali. U di ma ssibix biss fost il-popli ma ssiba anke fost il-mexxejja. Ovvja il-mexxejja ma jistgħux jammettu dal-affarijiet għax il-mument li jammettu li dak li qed ngħidu aħna ta' Messjenik Malta huwa l-verità, il-knejjes tagħhom ser jisfaxxaw fix-xejn. Aħna m'għandna l-ebda skop li nibnu xi knisja, aħna m'għandna l-ebda skop li nsuru sinjuri minn fuq ħadd, l-iskop tagħna huwa li waslu l-verità u għalhekk ma niddejqux inwasslu il-messaġġi tagħna. Ejja ħanaqbdu issa naqa' suġġett iva antipatku u ħafna ħajtkellħu. Ħanitkellmu fuq l-istruzzjonijiet li Alla tagħna dwar l-ikel. U biex naraw x'Alla x'qed jgħid fuq l-ikel allura rridu mmorru u naqraw Levitiku kapitlu 11 li jitkellem fuq id-differenza bejn dak li hu ikel u dak li mhuwiex. U fil-fatt naraw li Alla ħalaq tip ta' laħam li hu tajjeb biex jittiekel, tip ta' laħam li mhuwiex tajjeb biex jittiekel. U tinsaw xo Alla huwa dak li ħalaqna ħabib tiegħi. U għax Alla huwa dak li ħalaqna jaf x'inhu l-aħjar għalina. U jaf x'inhu dak l-ikel li jsostnina, x'inhu nutrittiv għalina. U jaf x'inhu dak l-ikel li jagħmlilna l-ħsara. U jaf x'inhu dak l-ikel li jista' jagħmlilna l-mart. Meta qed ngħid l-ikel mhux qed ngħid li l-laħam maħmud huwa ikel. In-nies jirreferu għalih bħala ikel. Għal Alla anzi għalilna Alla għalli nisma' il-laħam maħmud mhuwiex ikel għalikom. Allura nistgħu ngħidu li Alla li ħalaqna jaf li mhu dak il-laħam illi huwa nutrittiv għalina u ta' saħħa għalina għax huwa laħam nadif, imma jaf ukoll li hemm il-laħam li huwa maħmud u qed jgħid nisma' dak missuħx. Dak mhux tajjeb għalikom. U għajja naqtawha di l-iftakar darba kelli argument ma' persuna Kristjana għallax wara l-mewt ta' Kristus sa' il-majjal ma baqax maħmud. Ejwa x'inbidel fil-majjal wara l-mewt ta' Kristu? Mhux l-istess baqa'. X'inbidel fih? Għallax illum qed jitrabbaw fl-imsiet mhux fit-tajn. Ma tagħmilx differenza, il-majjal jeqpa' majjal. Alla ma tagħmilx differenza fejn jitrabba. Tista' tkun qed trabbih ġo palazz, Alla għallek dak laħam maħmud, tiklux. Jista' jkun imrobbi fuq il-madum tad-deb, jista' jkun jorqod miegħek ġo sodda bil-kwilt tal-ħarir. Alla għallek dak laħam maħmud, tiklux. Imma ejja ħanaraw. U rridu
Hawnhekk issa mhux toqgħod nagħmlu studji ta' xi aħna ma nidħlux fix-xjenza u affarijiet minn dawn. Imma irridu nagħmlu distinzjoni bejn kreaturi li Alla ħalaq sabiex ikunu hekk imsejħa vacuum cleaners. Hemm kreaturi, hemm annimali li Alla ħalaq biex iżommu l-ekosistema fil-bilanċ, iżommu bilanċ fl-ekosistema u jieklu ħmieġ illi jista' jġib il-mart. Għandna pereżempju il-ħut li jgħix fil-qiegħ tal-baħar. X'jiekol il-ħut li jgħix fil-qiegħ tal-baħar? Mhux il-ħmieġ li jaqa' minn fuq. Meta inti qed tikol il-gandofli, meta inti qed tikol il-qarnit ħbib tiegħi, meta inti qed tikol il-shrimps u l-prawns, qed tiekol xi ħaġa li biex tgħix tiekol il-ħmieġ. U tafu x'qed nirreferi meta ngħid il-kelma ħmieġ. Dak li qed jieklu huma qed tieklu inti, għaliex inti huwa dak li tiekol. Mela jekk l-annimal dik il-ħuta qed tiekol ħmieġ, hija ħmieġ. Jekk inti qed tikol dik il-ħuta, inti ħmieġ qed tiekol. Tista' targumenta kemm trid kontrija? Toħodix kontrija jiena qed ngħid xejn miktub fil-kelma tagħha, jiena nagħmel enfasi li dak li qed ngħid qatt ma nbidel. Il-kelma tagħha kif miktuba fil-ktieb tal-Lut kienet għada u teqpa l-istess dejjem. Jekk Alla qal isma' dan l-laħam mhux tajjeb għall-ikel, kien mhux tajjeb għall-ikel, għadu mhux tajjeb għall-ikel u jeqpa mhux tajjeb għall-ikel. Qed naraw imma annimali li huma vacuum cleaners, kull ma jsibu jikluh biex inatfu l-ekosistema, inatfu d-dinja. Hemm l-annimali fil-qiegħ tal-baħar, il-ħut, illi jgħixu fil-qiegħ tal-baħar u jieklu l-ħmieġ biex iżommu bilanċ fl-ekosistema tal-baħar. Hemm qasafar illi jieklu annimali mejta. Allura mbagħad tagħmel inti tmur toqtol dak l-asfur, tieklu u x'qed tiekol. Xi tfisser il-kelma scavengers bibtiegħi? Kenniesa. ċertu annimali huma kenniesa. Naħseb intom tafu, jekk neħdu il-majjal biż-żejtu, il-majjal huwa annimali li m'għandux pori. Ila għaliex Alla ħoloq il-majjal mingħajr il-pori. Tafu għaliex? Ila għaliex l-iskop tal-majjal huwa li jiekol l-ħmieġ u biex kunu tafu jekk ikun hemm ġurdin mejjed il-majjal jieklu. Jekk il-majjal twellet u jmutula it-trabi x'kien twellidhom tikolhom. Kollox jiekol il-majjal. Allura Alla ħalqu mingħajr pori sabiex il-valenu li jkun qed jiekol jaqpa' ġo fih u ma jagħmilx fid-dinja biex nikluh aħna. Iżommu ġo fih. Allura int ma qed tiekol il-majjal, x'qed tiekol? Il-valenu li għandu ġo fih. U hija niefqu noqogħdu ngħidu għax issa l-laħam proċessat, għax issa l-perżut huwa proċessat u l-bacon huwa proċessat. Alla qatt ma qal isma' l-majjal ħażin imma jekk tipproċessah tajjeb, Alla qal il-majjal laħam ħażin tiklux. Bħal majjal hemm lista ta' annimali oħra bħalma qedna fuq mill-programmi tagħna li jitkellem fuq l-istruzzjonijiet tal-ikel, disgrazzjatament il-kċina tagħna u Malta hija mibnija fuq dak kollu li Alla għalinna tiklux. Dak li Alla fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 11 jgħidilna biex ma niklux, aħna il-Maltin insibu li huwa fil-kċina tagħna, anzi huwa l-qofol, il-tradizzjoni tal-kċina tagħna. Alla għalinna il-fenek huwa laħam maħmud xiklux, iż-żiemel huwa laħam maħmud xiklux, il-bebbux huwa laħam maħmud xiklux, il-majjal huwa laħam maħmud xiklux, il-qarnit huwa laħam maħmud xiklux. X'insibu fil-kċina Maltija? Malitja pikel. Mela ma toħodlux il-fenek minn qudiem ħalqu l-Malti, mela ma tċaħdux minn xi biċċa majjal, u żgur ma tneħħulux l-istuffat tal-qarnita. Ma jridx ikun isseparat il-poplu tagħna, mhux veru? Il-poplu tagħna ma tgħid jiena Kristjan jien nemmen falla qed juża l-isem tagħna fil-batal. Qed naraw illi il-liġi tal-ikel Alla għamilha hemm għal saħħitna, diġà għedna u ħalaqna u jaf x'għandna bżonn. Huwa Alla li għamel id-distinzjoni u ħoloq għal-liġi. Mela Alla ħalaq lilna. Ħalaq l-annimali mbagħad għamel liġi għalli nisma' dawk tistgħu tikluhom u dawk le. Min hu l-bniedem biex jiġi kontra Alla u jgħidilhom nistgħu niklu kollox. Għax hekk hemm miktub fil-Bibja u mbagħad jorik l-Iskrittura
fejn hemm miktub u Jaxua qal dan biex juri li issa nistgħu niklu kollox. Li mhu veru xejn hija xi ħaġa miżjuda, mhix xi ħaġa fit-tekst oriġinali, hija xi ħaġa miżjuda u aqqas għandha l-fejn tiġi kwotata dik fit-tagħlim, aqqas għandha l-fejn tiġi kwotata jekk inti għandek dak il-vers fil-Bibja tiegħek ħassru aqtaw bil-bajro ħalli ma tarax għax hija gidba. Imkien Jaxua ma qal li nistgħu niklu kollox. Kieku Jaxua qal li nistgħu niklu kollox, il-Lut kienu jħaġruh. Dak il-ħin kienu joqtluh, ma kinux jistennew biex jaħduh jisalbuh. Illa għaliex, għax kien ikun qed jiġi kontra t-Tora, kontra l-liġi tal-Alla. U aħna nafu li Jaxua qatt ma ġie kontra l-liġi tal-Alla, qatt ma qal xejn u qatt ma għamel xejn kontra l-liġi tal-Alla. Jaxua qatt ma seta' jgħid li issa nistgħu niklu kollox. Kien jitlef id-dritt li jkun is-Salvatur. Kieku qal hekk Jaxua. Ma nafx intom x'tifhmux qed ngħid, morru studjawhom dal-affarijiet. Morru studjaw dal-affarijiet. Jaxua seta' jkun is-Salvatur tagħna biss għax huwa l-uniku wieħed li qatt ma kiser il-liġi, qatt ma mar kontra l-kelma tal-Alla. Mela Jaxua qatt ma seta' jgħid li issa nistgħu niklu kollox għax il-kelma tal-Alla tgħid le ma tistax tiekol kollox, il-laħam ħażin mhuwiex ikel. Allum ħanifqu għaw, ħankomplu b'dana il-programm, komplu seguna, għandna affarijiet interessanti x'ngħidulkom, affarijiet sbieħ, affarijiet ta' tagħlim. Ftakru li din hija l-verità ħbib tiegħi. Din hija dak li Alla jridkom tisimgħu. Bħalma dejjem ngħidilkom toqgħodux fuq dak li qed ngħid jien. Morru għamlu r-riċerka tagħkom, fitxu. Toqgħodux tgħidu sewwa qed jgħidha. Mur fittex u qarbel l-affarijiet inti. Qatt toqgħod fuq dak li jgħid il-bniedem ħbib tiegħi, imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Messianic Malta, insellmilkom. Shalom.